HourOfCode huwa avveniment edukattiv globali internazzjonali fejn f'ġimgħa waħda jieħdu sehem iktar minn 100 miljun student ma' madwar id-dinja. Dis-sena qed nagħmlu HourOfCode għall-ewwel darba nazzjonalment għaw Malta fejn kull tifel u tifla fl-iskejjel tagħna tal-istat ħajkollhom l-opportunità bil-għajnuna ovvjament tal-edukaturi tagħhom li jagħmlu HourOfCode biex jintroduċu ħiliet ta' computer coding, computer science, però iktar u iktar importanti ħiliet ta' kif isolvu l-problemi malajr u iktar b'mod iktar kreattiv. Għax dak il-computer coding dak li jagħmel jgħinek biex tkisser problema u ssib soluzzjoni kreattiva u effiċenti għal dik il-problema.